l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fid-dadija partiġjana tiegħu il-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jinjora r-riformi li l-Gvern għamel u qed jagħmel fis-settur tal-kostruzzjoni. Dan ġie nnotat fi stqarrija mill-Partit Laburista b'reazzjoni għall konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista li saret quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Hawnhekk intqal li l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, li tant isemmi il-Partit Nazzjonalista lanqas biss kienet teżisti qabel twaffqet minn Gvern Laburista u anke l-liċenzjar tal-kuntratt sar taħt dan il-gvern. Dawn bidliet li tidaħlu standards ġodda li ebda gvern nazzjonalista ma kellu l-kuraġġ li jagħmel u li saħansitra huma l-bażi biex jiġu implementati numru ta' rakkomandazzjonijiet mill-inkjesta pubblika ta' Ġan Paul Sofija, sostna il-Partit Laburista. Ġie mtenni li biex jibqgħu minn għalihom jiġġustifikaw it-talba mhux floka tagħhom li riżenjaw 3 ministri, il-kelliema tal-Oppożizzjoni qed jibqgħu jirrepetu ta' kuljum dak li l-inkjesta pubblika ma qalitx. Fl-istess ħin ma jlisnux imqar kelma waħda fuq ir-riformi li proponiet l-istess inkjesta li ġa tkellem il-Gvern dwarhom u li se jwettaqhom. Il-Partit Laburista sostna li minna l-erba' hawn laqqas imqar kien hemm kontribut wieħed mill-Oppożizzjoni kif l-affarijiet jistgħu jsiru aħjar għax qed joħroġ b'mod ċar kif għall-kap nazzjonalista l-inkjesta pubblika is-sors ta' gimmicks politiċi. Tantu hekk li Bernard Grech ħareġ jgħid li laqqa il-grupp parlamentari b'mod urġenti u se jressaq mozzjoni li għandha tkun diskussa b'mod urġenti biex imbagħad hu stess laqqas biss ressaqa il-Parlament għax lan tiegħu u li karkar il-gimmicks politiċi. Temm jgħid il-Partit Laburista f'din l-istqarrija.